fl ewwel jum ta' ottubru nata bidu għassena sena forensi fil-qrati ta' Malta fen fawla numru 22 fil-prezenza tal-ġudikatura kolla u l ol autoritajiet il-primi mħallef Market Kuti wassal id-diskors li għamel ta' kull sena. Fost il-ħafna temi li messmaħħom il-primi mħallef t dwar il-ħidma li ma ta' xejn tal-magistrati u mħalfin bil-kazijiet u appelli dejemet jizdiedu. Ket Kuti kellu klim ta' tifħir u ringrazzjament lejn il-gvern il-ġudikatura għal pakket ġdid ta' li ġin negozzjatu miftijem ma l-Assoċjazzjoni tal-ġudikatura wara li xizminilu kien intem il-ftejn preċedenti. U għalqaw kol b s sejħa tal-Ministru tal-ġustizja biex il-Magistratura u li sejħu kort eternis li kunu assenjati full-time ma kull magistrat biex ħajnu fil-riċerka u fil-abbozzar ta' sentenzi fost loħrajn. Ġinotatu kol kif il-gvern kien ħareċ sejħa biex jiġu appuntati erba magistrati ġodda li jukunem aktar minn fejn jintazlu fl-assessjar tal-inkjesti fil-fadda l zvilup seħħu minn frar ta' din is-sena dew jiġu trasferiti l-inkjesti l-antiki ftit ftit lir dawn il-maġistrati u fl ewwel ta' April bdew jieħdu l-inkjesti. Dr. Ketkuti kellu appell biex jissaħħu r-rizorsi tal-qrati foston fejn lu deputati reġistraturi. Palma jiġri kull sena ndirizza seduta speċjali il-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenek. Fil-waqt li nnota l-ħidma siwja li ssir mill maġġoranza tal-Bank tal-Ġudikatura, Fenek għaljem numru ta' maġistrati li ma jimxux sew skonti dmirijiet fil-fat semma kif hemm dawn il-waħdiet li ma jmexxux l-awla kif suppost u hemm oħrajn jidhom ħafna biex jagħtu digrieti jew sentenzi f'ħinijiet effiċjenti. Huwa kellu wkoll klimi besa l mod kif wam għamqassam il-kors tal-liġi fl-università u kif jeħtieġ l-istrutturar biex fil tana tagħna l-avokati ta' kwalità bi pratika serja. Wera wkoll is-sodisfazzjon issa hemm maġistrati inkwerenti u l-ġudikatura se tingħata l-Kort Eternis. L-Avukat Fenek appella wkoll biex jiġu tuti tariffi li taw l-avukati. Prezenti flawla kienem il ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, il-priministru Roberta Bela, l-speaker tal-parlament Anġlu Farrugia, il-ministru għal-ġustizja Jonathan Attart u il kap tal Bernard Grek. Sadan it-tant it-lita fil-odu l-istitut tal-ġurnalisti Maltin fist għarja nota b'dispjaċin ma tħallew xitlu l-fotografi u l-kamera persons tal-medja u għana l-intalbet spiegazzjoni mill-Aġenzija tas-Servizzi tal-Rati ġi informat li d-deġissjoni t mill prim ħalef. Iżda tartit it wara nofsinhar fistqarija li ntbatet mill-prim Mħallef. Intqal kif fider li kien hemm ta' komunikazzjoni lima nuqas li ma nuqqas wassal għal dak li seħħu żgur ma kienx l-intenzjoni tiegħu li kun tal tali projbizzjoni. Saħaq kif l sena kemm ilu prim Mħallef ma saret xi biex id-djar tal-medja lokali attendu għas-seduta u jieħdu ritratti jew filmati tas-seduta. Dak li seħħ din is-sena kien frotta zbal ġenwin li għalih il-prim bat l-apoloġija tiegħu.